It-tnejn filgħodu l-Prim Ministru Robert Abela iltaqa' mal-Papa Leon 14 fil-librerija tal-Palazz Apostoliku tal-Vatikan u kien akkumpanjat minn martu Dr. Lidja Abela u bintom Georgia May, membri tal-familja u l-Ambaxxatur ta' Malta Santa Sede Frank Zammit. Iż-żjara qed tikkommemora is-60 anniversarju mit-twaqqif ta' relazzjonijiet diplomatiċi bejn Malta u s-Santa Sede. Laqgħa importanti bejn il-Prim Ministru Malti Robert Abela u il-Papa Leon 14 fil-Palazz Apostoliku. Staqsejna lill-Prim Ministru dwar dak li ġie diskuss mal-Papa Leon 14. Iva kienet laqgħa bilaterali sabiħ immens mal-Papa. Domna nitħattu sew fl-imkien tħadditna fuq numru ta' temi li huma ta' importanza fir-realtajiet tal-lum, dawk ġeopolitiċi naturalment, fosthom x'ħankunu qed nitħattu fil-Kunsill Ewropew nhar il-ħamis li ġej, partikolarment fejn jikkonċerna l-gwerra bejn l-Ukrajna u r-Russja, tħadditna ħafna dwar il-Lvant Nofsani. L-atroċitajiet li ġraw hemmhekk li sfortunatament minkejja li kien hemm titjib fis-sitwazzjoni imma xorta waħda għadhom. Spjegajt x'qed nagħmlu fil-kuntest ta' pajjiżna wkoll. Għajnuna li qed nagħtu lil tant tfal li ġibuhom ġewwa pajjiżna nagħtuhom l-aqwa kura medika, il-ġenituri li jiġu magħhom u l-isforzi li qed nagħmlu wkoll riunifikazzjoni tal-familji ġewwa pajjiżna, tal-familji Palestinjani, tħadditna fuq numru ta' temi soċjali wkoll fuq x'għamilna f'pajjiżna fil-qasam tal-libertajiet ċivili, l-progress li kellna f'dawn l-aħħar snin fejn tajna tifsira ġdida għall-ugwaljanza. Spjegajtlu t-tifsira ta' familja kif nifhmuha. Aħna wkoll hija dik radikata fl-imħabba li tmur usa mill-familja tradizzjonali, naturalment il-Knisja għandha l-fehmiet tagħha u stat sekolari għandu l-fehmiet tiegħu, però tant kien hemm dialogu kostruttiv flimkien u mbagħad tħadditna wkoll dwar l-inizjattivi illi qed isiru ġewwa pajjiżna bejn il-Knisja u l-Gvern. Nsemmi wħud minnhom dik tal-iskema tal-housing affordabli, il-ħidma li ssir mal-Caritas mod partikolari, spjegajtlu il-ħidma kbira li qed issir mill-Knisja ġewwa pajjiżna wkoll b'sinerġija mal-Gvern. Nagħlaq bil-istedina li għamilt lill-Papa. Għamilt l-istedina biex iżur il-gżejjer tagħna, mhux l-ewwel darba li ġie naturalment qabel inħatar Papa, imma ġie f'diversi drabi ġewwa pajjiżna anke żar il-Gżira Awċija u għalhekk estendejt il-talba biex jiġi ġewwa pajjiżna u nittamaw li nkunu nistgħu naraw ġewwa gżiritna fix-xhur li ġejjin. Il-Prim Ministru għażel lil Father Hilary Taljaferro bħala patri Agostinjan u li jaf lil Papa Leon 14 b'mod personali biex ikun parti mid-delegazzjoni taż-żjara tiegħu hawnhekk fil-Vatikan. Il-Papa kont nafu personalment qabel billi huwa Agostinjan bħali, però ovvjament fil-pożizzjoni li qiegħed illum emozjonajt ruħi jien ukoll bħal ħafna oħrajn li kienu hemm, kienet okkażjoni mill-isbaħ. Fit-tmiem il-laqgħa mal-Papa l-Prim Ministru Robert Abela ippreżenta lill-Papa pittura biex bija ta' Sant Augustin impittra mill-artist John Martin Borch. Fl-isfond tal-pittura tidher il-Knisja Agostinjana ta' San Mark u l-Kunvent tal-Patrijiet Agostinjani li jinsabu fir-Rabat Malta u appreżenta wkoll rigali artiġjanali magħmula minn Għawdex. Matul iż-żjara fil-Vatikan il-Prim Ministru kellu wkoll id-diskussjonijiet mas-Segretarju tal-Istat tal-Vatikan il-Kardinal Pietro Parolin. Wara l-Vatikan il-Prim Ministru żar il-Bażilika Santa Maria Maggiore flimkien ma' delegazzjoni tal-Faċilità Korrettiva ta' Kurdin fosthom 6 priġunieri Maltin li l-ħadd attendew għal qudiesa kkonċelebrata mill-Papa fil-Vatikan. Għalija din il-laqgħa li kelli issa mal-priġunieri li se nkomplu aktar issa nkomplu nitħattu flimkien ukoll tagħti tifsira għal x'nemnu aħna l-għandu jkun l-iskop tal-pjena. Sanzi l-parti punittiva forsi tieħu id-dimensjoni l-inqas maġġuri, imma l-ikbar skop għandu jkun dak riabilitattiv. Il-Kap Eżekuttiv tal-Faċilità Korrettiva ta' Kurdin, Chris Sigersma, qal lill-Television Malta li din kienet okkażjoni li tat tama lil priġunieri. Li tagħti tama u fiduċja. U naħseb ħafna nies li qegħdin il-ħabs tilfuha. It-tama u kemm tilfu il-fiduċja tan-nies. U li qegħdin hawn qegħdin magħna raw il-ħajja normali hemm minnhom qatt ma sifru. U raw li aħna tajnihom il-fiduċja kollha dik tfisser li daw hemm nies hemm barra li lesti jagħtu t-tieni t-tielet u r-raba' ċans. Fil-Bażilika Santa Maria Maggiore, il-Prim Ministru flimkien mal-priġunieri talbu quddiem il-qabar tal-Papa Franġisku li kien tant maħbub mill-poplu Malti u Għawċi wara żjara tiegħu f'pajjiżna fl-2022.